Il-kartolini uffiċjali tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru għal żmien il-miliet ser ikunu frott il-kreattività tat-tfal li joqogħdu fid-djar residenzjali għat-tfal. Dan hekk kif messaġġ imxandar fuq il-paġna ta' Facebook tal-Gvern, Mart il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela stiednet l-tfal sabiex jissottomettu id-diżinji tagħhom. Aħna ħtarna bord b'rappreżentanti mill-Kunsill Malti tal-Arti biex jażel l-aħjar diżinji u l-aħjar messaġġi għall-kartolini tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Bħala rikonoxximent, it-tfal u ż-żgħażagħ li toħorġu bl-isbaħ xogħol se tingħataw stedina għall-produzzjonijiet tal-istaġun ż-żgħażagħ. Dan fil-waqt li kull tifel u tifla li jipparteċipa ser ikollu x-xogħol tiegħu eżebit furja speċjali fi Spazju Kreattiv filwaqt li kulħadd ser ikun premjat. Fost l-oħrajn ser jingħataw riżorsi li djar residenzjali tat-tfal li jieħdu sehem. Imma għalina it-tfal kollha huma rebbieħa. Għalhekk intom kollha li tipparteċipaw mid-djar residenzjali tat-tfal se tingħataw l-opportunità tattendu għal lezzjonijiet b'xejn mill-Iskola tal-Arti biex tkomplu tiżviluppaw it-talenti tagħkom. Fl-istess messaġġ Mart il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela stqarret kif għalkemm dawn ser ikunu festi differenti minn dawk li mdorrijin niċċelebraw, xorta waħda rridu nimtlew bis-sens ta' paċi li dan iż-żmien iġib miegħu u dan il-miliet niċċelebrawh bl-isbaħ xewqat għal xulxin.